Kienet il-Pulizija li talbet inkjesta maġisterjali fil-każ tal-fjuwil tal-karozza tal-kap tal-Oppożizzjoni u mhux l-Speaker. Ikkonferma dan l-Speaker Anġlu Farrugia fi stqarrija li fija reġatenna l-fatt li Simon Busuttil kien ilu jaf diversi jiem b'dak li riżulta b'rabta mal-konsum tal-fjuwil għal-karozza tiegħu. Jidher li l-Speaker ħass li kellu jiċċara anke jekk mod kaut minħabba ċertu dikjarazzjonijiet li saru tnejn filgħaxija. Fil-fatt Busuttil kien irrapportat ukoll jitfa' dubji dwar kif il-każ ħareġ l-għada li nieda dokument dwar politika nadifa. Iżda fi stqarrija ċara u skjetta tal-Speaker iċċara li Simon Busuttil kien marraf minnu fih bl-investigazzjoni tiegħu li kienet qiegħda ssir. Investigazzjoni li bdiet wara li tqajmu mistoqsijiet mill-accountants tal-Parlament. Saħansitra qal l-Speaker l-investigazzjoni bdiet qabel Busuttil iddeċieda li kkontesta ruling tiegħu fl-aħħar ġimgħa ta' Novembru. B'hekk Anġlu Farrugia talab il-kooperazzjoni tal-uffiċċju ta' Busuttil diversi jiem ilu, anke jekk Busuttil ma lissen ebda kelma dwar dan. Kien wara dan li l-Speaker għadda l-każ lill-Pulizija u din talbet inkjesta maġisterjali.